Waslet Malta il-Fiat Tipo, modelli ilu li ħareġ sena fis-swieq internazzjonali biss finalment wasal hawnhekk ukoll. Modelli għall-2016 ġiet dikjarat bħala l-Auto Best Best Value Car for Europe. Il-focus mhux primarjament fuq styling kif ini per każu il-Fiat 500 jew il-1-to-4 Spider li għat-tritt tasal, biss il-focus prinċipali ta' din il-karozza huwa spazju u valur għall-flus. Ħana tiddaqqa tajn iktar mill-qrib. Nista' ngħidilkom il-bidunet li l-karozza għandha l-aktar spazju fejn jidħol luggage boot u post tas-saqaj kemm wara kif ukoll quddiem fis-settur tagħha. Biss kif tafu dan mhux biżejjed biex jinbijaw il-karozzi. Allura ħanidħlu daqsxejn iktar fid-dettall ta' din it-tipo l-ġdida. L-styling niddiskrivih bħala konservattiv imma kontemporanju u ħajkun hemm tliet body styles differenti. Dan li qed nipprova llum, il-5-door hatchback, ħajkun hemm 4-door saloon u mbagħad l-station wagon għal dawk li għandhom bżonn aktar spazju fuq wara. Bħala trim levels dan li qed nipprova llum huwa leasy li huwa tan-nofs. Il-basic huwa pop li hemm differenti bej leasy u l-pop huma s-16-inch alloys għandek 5-inch screen fuq ġewwa u il-reversing sensors li jfisser li l-entry level huwa attrezzat tajjeb ħafna biss imbagħad għall-1000 euro dawk it-tliet features fost oħrajn jien probabbilment kont inħallasha. Għal dawk minnkom li għandhom daqsxejn iktar budget jista' jmorru għall-lounge u dan il-modell jinkludi l-cruise control u l-climate control, għandek il-headlamps u l-wipers li huma awtomatiċi, għandek il-rear view camera u għandek il-chrome pack biex il-karozza tidher daqsxejn jiżba. Bħala magni fuq il-hatchback hemm għażla ta' 3 jew il-1.4 petrol tiżviluppa 95 brake horsepower, 1.6 e-torque petrol bil-gearbox 6-speed automatic, 110 brake horsepower, jankella il-1.3 SD diesel li tiżviluppa 95 brake horsepower. Fuq l-station wagon, wieħed jista' jagħżel miż-żewġ petrols biss, m'hemmx diesel option, mentri fuq is-saloon għandek dawk it-tlieta li semmejt u mbagħad oħra 1.6 diesel li tiżviluppa 120 brake. Inkun onest magħkom, ġeneralment meta ditta tkun tixtieq tkun kompetittiva ħafna kif fil-każ bit-tipo, wieħed jibża li forsi sar kompromess fejn jidħol materjal u kwalità. Biss għall-inqas fejn hu apparenti dan assolutament mhuwiex il-każ. Il-plastik li jużaw anke soft touch fuq il-parti ta' fuq tad-dashboard, il-parti t'isfel ovvjament huma hard plastics imma jidru li huma durable u anke fejn jidħol seating u l-switch gear ġenerali. Assolutament ma jagħtikx impressjoni li huma biex nuża l-espressjoni Maltija tal-qamel. Għandek 400 litru ta' luggage space u kifatt qabel verament ħafna spazju għas-saqaj kemm quddiem kif ukoll wara. L-ambjent ġenerali anke l-styling huwa pjaċevoli innej. Is-settur tal-Fiat Tipo huwa wieħed li qed inaqqas fil-popolarità u kompetittiv immens. Biss għal dawk minnkom li għandhom bżonn karozza li toffri ħafna spazju u valur eċċellenti għall-flus ta' min tikkonsidrawha, partikolarment għax il-karozza tiġi b'5 snin garanzija.